Rolek bonġu li kullħat u nittama li tinsabu tajbin. Jiddispiċina vera li ħajkolla li nittaqaw b'dan il-mod imma li deċidejt ftit għal dawn l-aħħar jiema tek qed tilfat li m'aħniex sejrin niltaqgħu. Imma huwa tajjeb li xorta waħda aħna nkomplu bil-lezzjonijiet tagħna. Ma ninsewx li dan mhumiex jim ta' vakanzi u jidhru għaliex kulħadd qiegħed ġewwa, issu kulħadd ma tantx isib x'jagħmel. Imma allura minna hekk anke wkoll min naħa tal-iskola talbuna nagħmlu din il-biċċa xogħol b'xi mod jew ieħor. Il-lezzjonijiet tagħna tal-iskola aħna nkunu nistgħu nkompluhom. Allura ħanimxu b'dan il-mod. Ser ikolna l-lezzjoni tagħna b'mod normali hekk permezz ta' dan il-video. Imbagħad fl-aħħar tal-lezzjoni se nkun qed nagħtilkom xejn biċċa xogħol b'mod differenti wkoll. Biex dak li jkun jara li rreveda tajjeb, jara li jiftakar dak li semmejna. Unkun nistgħu nieħdu ftit marka dwar, ma dwar din inkellimkom daqsxejn fl-aħħar ta' din il-lezzjoni żgħira li se nagħmlu flimkien. Jekk tiftakru daqsxejn l-aħħar lezzjoni li ltqajna flimkien fil-klassi, konna tkellimna dwar sound energy. Palissa, jekk niftakru sewwa, drina nitkellmu ftit fuq light energy, spiċċajna lilu, tkellimna anke fuq l-għajnejn tal-bniedem, imbagħad wara dorna fuq sound energy. U llum il-lezzjoni tagħna ħad tkun nerġgħu niftakru ftit xi properties ta' sound, jisu xi jagħmel sound energy differenti minn affarijiet oħrajn. Imbagħad nitkellmu fuq the human ear li hija dik l-organu fil-ġisem tagħna li jkun jista' jieħu jiġbed din it-tip ta' enerġija. L-ewwel mistoqsija li konna staqsejnek tiftakru tajjeb kienet but what is sound energy? U jekk tiftakru ftit, bħalma konna tkellimna ftit fuq light energy konna għedna. That sound is a type of energy, hija tip ta' enerġija, that we can detect by our ears. Il-ġisem tagħna għandu dan l-organu li ħan itkellmu fl-aħħar ta' din il-lezzjoni dwaru, illi jaqbad din it-tip ta' sound. Il-komplikazzjoni to kif huwa maqsum, se nitkellmu ftit iktar tard. Imbagħad konna jekk tiftakru ftit għedna. X'inhu ma dawk l-affarijiet li jipproduċu sound? U għedna li huma ħafna. Jista' jkunu minn affarijiet kbar bħal huma splużjoni, bħal huwa aeroplan li jkun għaddej, għal affarijiet li huma żgħar, ta' għalhekk karta, ta' qapin, ta' labr. Imma kollha kemm huma meta jipproduċu sound, ikunu qegħdin jagħmlu l-istess affarijiet. U għalhekk se nħarsu ftit lejn properties ta' sound. Iġifieri, sound energy, kif inhu differenti minn light energy? Light energy jagħmel ċertu affarijiet, sound energy x'jagħmel? U ħa narawhom flimkien. Jekk tiftakru ftit konna għedna that sound is made up of vibrations. Kwalinkwe sound li jinħolo, sinjal li qed jagħmel xi tip jew ieħor ta' vibration. Jekk wieħed joqgħod jinnota ftit b'mod speċjali strumenti tal-mużika jinduna. Li meta jkun qed ikolli sound jipproġi produced, kitarra, drum, platini, ħaġa jew oħra, kollha kemm huma dawn jiċċaqalqu, joħolqu vibration. Anke jien bħalissa li qed nitkellem, il-kordi vokali tiegħi qegħdin joħolqu vibration fl-arja. Inti li qed tismani permezz ta' speaker, l-speaker jekk tħares leħ mill-viċin tinnota li kultant jibda jiċċaqlaq ftit. Jew il-headphones skont qed tisma' bihom. Ara dawn qegħdin joħolqu vibration fl-arja li hemm quddiemhom. Infatti konna semmejna li hemm ċertu persuni illi dawn minkejja li huma toroħx ma jismawx, imma xorta waħda jużaw il-ġisem tagħhom biex ikunu jistgħu jakkwistaw xi tip ieħor ta' sound. Pereżempju semmejna lil-Evelyn Glenn li għedna din il-mara ma tismax u ddoq il-percussions, drums, affarijiet li jagħmlu l-beat. Imma din tagħmilha billi tkun ħafja. Anke hemm oħra, Mandy Harvey u fil-klassik għandna ċansi li narawha ftit anke wkoll permezz ta' video u min għandu forsi ċans jista' jara iktar minna. Hekk kunċert li ġieli għamlet għaliex din ħadet sehem f'Got Talent hija tfajla li ta' 16-il sena, din ta' 18-il sena, kienet ittarxet mħabba marda li kellha. U xorta waħda baqgħet tikkomunika u xorta waħda baqgħet tittoq. Jiġifieri mhux biss għandna l-widnejn imma l-ġisem tagħna kapaċi anke jiġbed dawn it-tip ta' vibrations. Dak il-ewwel property.
sound is made up of vibrations. It-tieni ħaġa, jekk jiena sound huwa magħmul minn vibrations, hemm bżonn li jċaqlaq xi ħaġa. Inutli qed jiċċaqlaq l-speaker u quddiemu ma jċaqlaq xejn, jew inutli jiena nitkellem u quddiemi ma nċaqlaq xejn. Għaliex? Għaliex is-sound għandu bżonn medium biex jgħaddi minnu. Bħalissa pereżempju, biex jien nitkellem u inti tisimgħuni, l-arja li hemm quddiem l-speaker jew quddiemi bħalissa qiegħda tiċċaqlaq. Kieku quddiemi hawnhekk m'hawnx arja xejn, kieku jiena qed nitkellem u ma tisimgħu xejn. Allura huwa importanti ħafna. Issa din ħa naraw anke wkoll il-quddiem fl-aħħar ta' din il-konklużjoni żgħira. Illi importanti li s-sound jandu bżonn materjal li jgħaddi minnu. Mhux bil-forsa arja, tista' tkun il-mejda, tista' tkun biċċa karta, jista' jkun il-ħajt stess. Infatti jiġri tqgħod ħabbad mal-ħajt u xi ħadd li jkun in-naħa l-oħra joqgħod jisimek. Ara is-sound qiegħed jgħaddi minn ġol ħajt. Ix-xjentistu dan fil-form 3 meta nkunu fiżik ser ikolna ċans nagħmluha wkoll jekk Alla jrid. Il-sound fl-arja wkoll jimxi u jimxi b'ċertu speed. Il-fatt il-speed f'ċertu temperatura partikolari tal-arja tas-sound huwa 330 meters per second. U jekk tiftakru ftit konna ġibna d-differenza bejn għalhekk jiena fis-sajjetti l-ewwel narhom imbagħad wara ftit tal-ħin nismagħhom, għax għedna id-dawl jiġri b'ċertu speed. Jekk tiftakru ftit kien 300 million meters in one second. Imma s-sound ta' dik is-sajjetta jimxi b'speed ta' kumparat miegħu huwa żgħir ta' 330 meters per second biss. Tant huwa importanti medium milli pereżempju annimali bħal huma dolphins. Dawn ukoll jikkomunikaw ma jużawx l-arja ovvja li x'taħt l-mail ma biss insibu, imma dawn jgħaddu daw it-tipi ta' waves ġol l-ilma stess illi jiġri anke wkoll b'speed differenti u jkunu jistgħu jikkomunikaw ma' xulxejn. Allura awtomatikament tiġi property oħra marbuta ma' din. Forsi jkun hemm min jistaqsi u f'każ li ma jkunx hemm xi material x'se jiġri? F'dak il-każ tiġi il-property li jmiss that sound does not travel in what we call vacuum. Forse tistaqsi vacuum x'inhu? Vacuum huwa post li inti m'għandek l-ebda particle fih, jew inkella ftit termini li huma ħfief empty space. Mela jiena pereżempju jekk immur fuq il-qamar bħal dal-astronaut, nista' ndum nitkellem imma minħalli ma joħroġ xejn. Allora tgħidli l-astronauti kif jikkomunikaw ma' xulxin? Għaliex ġol vest tagħhom anke biex ikun jistgħu jieħdu nifs, hemmhekk għandhom l-arja għandhom l-ossiġenu. Allura hemmhekk iva jistgħu jikkomunikaw u minn wieħed għall-ieħor jikkomunikaw permezz ta' radio waves. Imma li kieku dan inneħħi din imma rasu, apparti li ma jistax minħabba affarijiet oħrajn bħal huma pressures pereżempju, u jipprova jitkellem ma jirnexxilux. Għaliex? Għax is-sound għandu bżonn materjal biex jgħaddi minnu hemmhekk ma nsibu xejn. Infatti hemm esperiment żgħir ħafna u minn minnkom jixtieq jista' jfittex anke fuq l-internet għaliex hemm videos tiegħu li huwa dan esperiment ta' hawnhekk. Faċli tispjegaħ forsi mhux daqshekk faċli nagħmluh fil-prattika, imma dan jissejjaħ dibbel ġar experiment. Jismu minnu. Immaġinaw ftit li jiena jkolli jisu bħal bott kbir l-aħjar ikun tal-ħġieġ. Iġib l-isem ta' belġar għaliex fil-verità x-xejp hija veru ta' dan il-tip ta' container jisa tip ta' qampina. U ġo fija jiena jkolli tip ta' qampina electric bell, ta' electric bell li għaddejja. Għandi l-battery fuq barra qed tixel l-electric bell u dik l-electric bell tibda tħabbat ma dik il-ħadida u tinstem mad-doq, issa bħal mad-doq il-qampina tal-iskola. Imma li għandna xi ħaġa oħra. Minn ġo dak il-belġar ġo dak il-container ħireġ pipe imqabbad ma' vacuum pipe tissejjaħ. Fiftit kliem din il-pompa li tagħmel tiġbed l-arja minn hawn ġew u tarmiha l-barra. Mela iktar ma jgħaddi il-ħin
l-arja taw ġew edha ftit ftit tonqos. X'se jiġri? Jekk hemm ġew tonqos ħafna, inkunu wasalna biex immissu dak li jgħidulu vacuum, hemm ġew jibda jinħoloq an empty space. Fatt interessanti li jiġri huwa dan. Li iktar ma jien nippompja l-arja l barra minn hemmhekk, il-qampina minkejja li tkun xorta waħda qiegħda ddoqq u naraha b'għajnejja, imma s-sawm tagħha hawn barra ma jinstemax. U forsi jekk għandek ċans issa twaqqaf dan il-video, idħol fuq YouTube u fittex din is-sentenza Belgian experiment u hemm experiments li juruk ftit din il-biċċa xogħol. L-aħħar property li sejrin naraw illum li din ħadkun ftit ġida imma xejn ta' barra minnha hija that sound travels in form of a wave of vibrations. Prattikament badna l-ewwel property, sound is made up of vibrations, u żidna magħha. Iġifieri s-sound meta jkun qed jimxi, jimxi veru jisu fil-forma ta' mewġa. Prattikament li jagħmel ikun qiegħed is-sound imexxi, ifettaħ u anke wkoll jikkompressa l-arja li hemm quddiemu. Mela jiena l-speaker tagħkom bħalissa waqt qed nitkellem jien, l-arja qiegħed imexxija l quddiemu lura. U dak il-moviment tal-arja li hija fil-forma ta' wave partikolari joħloq din it-tip ta' vibration. Jekk alla jrid, dan it-tip ta' waves ħanitkellmu fuqhom is-sena d-dieħla fil-physics. Meta nitkellmu wkoll nerġgħu fuq sound waves, water waves, light waves, għax fuq dan is-suġġett se nidħlu iktar fid-dettall. B'hekk jiswa minn revision ta' dak li semmejna s'issa. Fil-video illi jmiss li se nibdew nagħmlu ftit tal-ħin ieħor, se nkunu qegħdin nitkellmu mbagħad fuq the human ear. Imbagħad fl-aħħar tagħha nkellimkom daqsxejn dwar biċċa xogħol illi sejrin nagħmlu flimkien. Tajjeb, wara li issa tkellimna ftit fuq properties ta' sound, issa tajjeb li nħarsu ftit lejn dan is-sound li tkellimna dwaru, din it-tip ta' enerġija li tkellimna dwarha. Jiena inti l-ġisem tagħna, din kif jaqbada. Allura fil-lezzjoni tal-lum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit fuq dawn iż-żewġ punti. L-ewwel nett se nkunu qegħdin naraw illi l-widnejn tagħna huma organi fil-ġisem tagħna illi qegħdin hemmhekk biex nisimgħu u anke wkoll forsi ma tantx nafuha ħafna din illi jżommilna ċertu bilanċ. Forsi llum nippruvaw nirrispondu l-mistoqsija meta xi ħadd jgħid iċċaqlaq li l-ilma ta' wara widnejja hemmhekk fil-verità xi jkun qed ġara. Imbagħad it-tieni ħaġa biex nistgħu nifhmu aħjar sejrin naraw daqsxejn isu kif hija mibnija l-widna, nibdew minn xi ħaġa narawha barra għalx hemm verament hemm ġew u kif din il-widna tista' wkoll anke tagħmel nagħmlula l-ħsara sfortunatament. Allura jekk nibdew inħarsu ftit biċċa biċċa, tajjeb li nżommu f'moħħna li l-widna tagħna hija dik il-parti tal-ġisem li hija magħmula speċifikament biex wieħed ikun jista' jisma' sound energy. Bosta drabi dawk il-persuni li jkunu neqsin mis-smieħ jew inkella jkollhom xi problemi fis-smieħ hija problema li jkollhom fil-widna tagħhom. Jekk tiftakru konna semmejna ftit il-dik il-ħar, dik is-sinjora Harvey, illi din kienet qalet li ma' żmien kien bdiet titmermer partijiet fil-widna tagħha u allura bdiet tonqos ħafna l-abilità li hija tisma'. U allura din għamlu del biċċa xogħol biex nifhmu ftit the human ear il-widna hemm bżonn li inħarsu xi ftit ġew fiha u naraw daqsxejn eżattament hemmhekk x'hemm. Allura ħanagħmlu hekk. Fil-forma ta' stampa ħanimmaġinaw kif kellna naqsmu ftit cross section ngħidula ġuri naraw kif kellna naqsmu xi ħadd eżattament minn nofs rasu minn nofs widnejh hemm ġew x'hemm. Ħafna drabi jidhru xi affarijiet ikkumplikati ġifieri kif kellna naraw verament kif tidher il-widna tal-bniedem minn ġewwa tidher b'dan it-tip. Forsi tajt il-laħwa kemm hemm affarijiet. Imma ħan nibda nneħħi ftit xi affarijiet li ma tantx għandna bżonn. L-ewwel nett fejn għandna l-partijiet is-sofor dawk huma l-layers ta' ġilda u xaħam. Il-vrilaqqas huma 100% parti mill-widna.
fejn hawn dawn il-kuluri kannella fil-beġ, dik hija l-iskall, l-għadma. Ġifier il-widna jista' tidħol ftit ġew l-iskall tagħna għajda parti hemm ġew. Fejn hawn din il-biċċa ħamra dak huma massa l-silqa fir-ras tagħna. Aħna li interessani hija minn din il-parti tagħhom barra għal dan il-kanal tagħhom ġew u fejn hawn din il-biċċa marrun u dik il-biċċa safra. Prattikament dik hija l-widna. Tajjeb li nsemmu f'moħħna li din qegħdin naraw tan-naħa minnhom, imma dak li nsibu fuq ix-xalluk insibuh ukoll fuq il-lemin, jiġifieri aħna għandna tnejn minn din il-biċċa xogħol. Ħanibdew minn xi ħaġa li naraw aħna li hija l-parti ta' barra tal-widna. Il-parti tal-barra jtissejjaħ orikel. Għalkemm hemm anke wkoll ismijiet oħrajn, infatti jekk tinnotaw ftit fil-paragrafu hemm imniżżel il-kelma pajna. Għaliex hija magħrufa b'dawn iż-żewġ kelmiet differenti. Ma tagħmilx differenza li ma waħda titgħallem, ma tajjeb tkun ewwel tagħhom it-tnejn, orikel u pajna. Fejn għandi l-orikel il-parti taw barra ix-xogħol tagħha qisha li tiġbor hi is-sound waves li huma ġejjin. Qisu bħal donnu tiftaħ ftit. Qisu bħal meta inti għandek tip ta' fetħa jekk naqa' kbira, trumbetta kbira. Biex jirnexxi la tiġbed kemm jista' jkun waves li huma ġejjin. Mela jiena jekk għall-argument xi ħadd qed jisma' diska tajjeb u hemm l-speaker għaddejjin. Mela is-sound waves ġejjin minn hawnhekk. Se jibdew iduru hawn barra fil-parti ta' barra fil-pajna tajjeb sakemm dan il-waves kollu jiġu ndirizzati għan-nofsa għal din it-toqba li għandna hemmhekk. Tgħidli allura jekk xi ħadd dik jinnaf tinqatalu barra jew twilet mingħajra, allura dak ifisser li ma jismax? Le, forsi jisma' xi ftit differenti minn għaliex jiġbor inqas sound waves. Jekk trid tagħmel test żgħir waqt li qed titkellem bħalissa qod dawwar il-pajna tiegħek, l-orikel tiegħek u tinduna li s-sound li tibda tisma' jibda jinbidel fit-ton tiegħu. Għaliex huwa l-mod kif qed tiġbor is-sound waves li huma ġejjin. Minn hemmhekk dawk is-sound waves jiġu ndirizzati għal pipe dejja ħafna. Li huwa dan il-pipe ta' hawnhekk. Dak il-pipe hemm, anke semmejtu fil-bidu, jissejjaħ ear canal. Il-kanal tal-wudnejn li huwa channel. Prattikament kull mu huwa tubu tajjeb li jiena għandi hemm ġew fin-nofs illi s-sound qiegħed jgħaddi minnu. Ix-xogħol tiegħu huwa xejn ta' barra minn hawn, ħlief li dak is-sound li ġej jindirizzah f'din ix-xi ħaġa li ħansemmu dat li hija tant importanti. Forsi qed ikun ewwel ftit illi meta jkun qed jilbes headphones jew earphones jew earpods, skużani. Dan ikun qed iqiegħdhom hawnhekk fil-parti ta' ġewwa tal-orkil il-parti ta' barra tal-ear canal din il-biċċa tagħhom. Allura għalhekk huwa importanti u forsi minn minnkom jinnota ftit. Mhux speċjali meta jkun qed iqabbad bi Bluetooth ċertu speakers, ċertu anke wkoll headphones jew earpods. Meta jaqbis ċertu livell jisu jitla notification u jgħidlek oqgħod tattent għax tista' tagħmel ħsara lill-widna. U hija veru. Ir-raġun hija li inti s-sors ta' sound energy ser ikun tant qrib ta' xi ħaġa li hija delikata u hija importanti ħafna fil-widna. Li hija kif semmejt din se nsemmu issa. Forsi xi ħaġa li anke wkoll qed joqgħod attent hija li meta dan li l-ear canal ma' żmien ikun hemm ċertu materjal fih, illi l-mod kif jitnaddaf huwa importanti ħafna li qed joqgħod attent. Infatti jirrikmandaw li kemm jista' jkun kotin bazz ma tantx jintużaw, ix-xogħol tagħhom huwa biss li jitnaddaf din il-parti tagħhom barra. Għaliex bosta drabi li jiġri huwa illi dan il-materjal permezz jiena ta' kotin bat nista' jew nresqu iktar il-ġewwa u jeħel f'punt partikolari fil-widna.
jew inkella permess tagħha nista' noqgħod xi ħaġa li hija sensittiva fil-widna. Li hija din li se nsemmi issa wkoll kombinazzjoni. Għatelli kif ħokot innadda f'udnejja. Imma permess ta' biċċa ċarruta bl-ilma jew inkella kultant żmien. ċertu tobba għandhom kett partikolari li inti tmur u jnaddaflek wudnek minnaħa ta' ġewwa. Din il-parti sensittiva u li hija ftit importanti tajjeb hija din li ġejja. Li huwa l-eardrum. Bil-Malti wkoll kombinazzjoni għandu l-isem ta' tambur tal-wudnejn. Min hawn il-qudiem ser ikoll naftit jisom dawk l-affarijiet li huma responsabbli għas-smigħ. U kif ħadd innutaw affarijiet veru żgħar imma affarijiet ukoll veru delikati. Allora li hekk wieħed tieqgħod attent li ma jagħmilx ħsara jew inkella mod speċjali meta jisma' ċertu sound. Mela jiena li kelli kien is-sound dieħel minn din l-orikel mhix iġogħlier kanal u jsib dan il-ħajt quddiemu. Jissejjaħ l-ear drum. Prattikament ku kellna narawha ftit u ħanilikom ritratt ta' kif tidheri minn ġewwa, qisu bħal biċċa ġilda li hija rqiqa. Tajjeb. Li jiġri huwa illi din id-dram hekk kif is-sound jaħbad magħha tiftakru konna għedna sound is made up of vibrations. Dan l-ear drum jibda mixi il-quddiem u lura. Jibda fil-verità wkoll jgħaddi minn vibration, mela l-arja taħbad miegħu tmexxi lura u jiġri l-quddiem. Dak huwa is-sound li qegħdin nisimgħu. Mela jiena hawnhekk ħa nużar kemm hekk għandi dan it-tip ta' moviment. Jekk ikun qawwi jista' jagħmilu ħsara u tajjeb tkunu tafu li dan l-ear drum jista' wkoll jittaqab. Jista' jittaqab pereżempju jew għax wieħed idaħħal xi ħaġa f'udnejh jew inkella xi wieħed ġieli rajt anke l-esperjenza ikun għodos f'ċertu font ma qagħdx attent u l-ilma jkun faqgħet tambur ta' wdnejh minħabba pressure. Xi ħaġa li ħa nitkellmu fuq din fil-form 3 fil-physics. Mela dan hija tiċċaqlaq l-ear drum u b'daqshekk li se jagħmel imbagħad dan l-ear drum miegħu hemm imwaħħlin tliet affarijiet żgħar ħafna li huma ear bones huma tliet għadmiet żgħar huma infatti l-iżgħar għadmiet li aħna għandna fil-ġisem tagħna. Huma magħmulin minn tlieta, infatt hawnhekk għandi ritratt ta' kif jidruma 1, 2, 3. Huma żgħar immens. U prattikament li se jiġri huwa dan, mela l-ear drum sejjer il-quddiem u lura. Dawk l-għada jibdew jiċċaqalqu skont il-moviment tal-ear drum. Issa bħal inti għandek imqas. Mela l-ear drum qed tiċċaqlaq permezz tas-sound. L-ear drum waqt li qed tiċċaqlaq hi qed iċċaqlaq dawn l-għada flimkien. Qegħdin tinnutaw ħaġa ġib lill-oħra. Jurikel, l-orikel tiġbor. Is-sound jgħaddi mill-ear kanal, is-sound iċċaqlaq l-ear drum iċċaqlaq l-ear bones. L-aħħar waħda li hija din qisha forma ta' nofstont din il-biċċa tagħhom. Dik meta tibda tiċċaqlaq hi, tibda tħabbad fuq din il-parti s-safra li għandna hawn barra. Mela raw ftit kif il-moviment minkejn li huma żgħar ma verament importanti ħafna. Mela l-aħħar għadd ma tibda tiċċaqlaq u tħabbad ma' din il-parti ta' safra tagħu li tidher qisha fil-għajn forma ta' bebbuxu. Tajjeb dar ta' bebbuxu. Ġo fija xendi. Ġo fija hemm likwidu partikolari li aħna bil-Malti ngħidulu l-ilma. U hemm xar ishom sensors irqaq ħafna li qegħdin ishom bħal donhom jiċċaqalqu ma' dan l-ilma li għandi hemm ġew. Mela jiena l-aħħar ear bone se tibda tħabbad ġo din il-koklea tissejjaħ dan isu bebbuxu li għandna hemmhekk mimli dan it-tip ta' likwidu. U hekk kif tqgħod ħabbad magħha bħal ma tieni se tinħabbad ġo ħajt il-ħin kollu. Dan it-tip ta' moviment, dan it-tip ta' tħabbit, jibda jibgħat sinjal ġo dak il-likwidu u ġo dawk is-sensors dawn ix-xar irqaq. Sakemm dawk ix-xar irqaq jibdluhom ġo electric pulses għan-nervituri tal-moħħ. Mela malajr
U kell nitkellem ftit żgħira kif hija l-istructure għandna. Oracle fuq barra, il-pajna, l-outer part li tiġbor is-sound wave, jgħaddi minn ġol l-ear canal is-sound, dak jiċċaqlaq l-eardrum, l-eardrum jiċċaqlaq l-earbone, l-aħħar earbone tibda anke tħabbad ġol koklea, il-koklea ċċaqlaq dawn is-sensors u tibgħat sinjal imbagħad lill-moħħ. Semmejt fil-bidu l-kelma bilanċ. Infatti li jiġri huwa li jekk dak l-ilma u dawk is-sensors ma jimxux kollha jishom fl-istess pattern spadon imdaw jitħarbtu ftit jinnaf iddur dawra tond f'daqqa jew inkella tiċċaqlaq f'daqqa jew inkella tkun mindut u tqum f'daqqa. Issu padon tħarbatom ftit dawn is-sensors, hemm tendenza li tħossok stordut jew inkella titlef il-bilanċ għaliex ix-xogħol tagħhom huwa li inti l-ġisem tiegħek iżomm il-bilanċ ta' dak li huwa fix-xellug u dak li huwa fil-lemin. Allura b'hekk jissuspiċċajna waqna ftit kif inħarsu naqa' lejn l-ierdra lejn l-ier tajjeb il-widna malaj-malaj, oracle, pajna, ear canal, l-eardrum li jiċċaqlaq għand il-vibrations, l-ear bones illi dawn jibdew jiċċaqalqu skont il-moviment tal-eardrum, l-aħħar earbone tibda tibgħat sinjali lill-koklea li fiha hemm sensors u liquidu li dawk jiġbdu dan it-tip ta' vibration u jadduh bħala electric pulses lill-moħħ. Għal min irid se nkun qed inżid ukoll ma' dan il-video biċċa video klip qasira li tagħtina sa revision ta' dak li semmejna bħalhom ġol klassiġi li semmejna. Xi ħaġa tal-aħħar, żewġ affarijiet. L-ewwel nett jekk inti għandek xi mistoqsija li tolbu, jiena forsi ma fimt xi ħaġa u tixtieq tistaqsi xi ħaġa, ljew fil-komment ta' wisfel stess tal-video iżżid mistoqsija hemmhekk. Jew inkella tista' tagħmel għattini ħaġa li ser insemmi. Flimkien mal-link ta' dan il-video hawn taħt fid-description, jew inkella f'dak li semmejt fuq MySpot għandkom link għal dak jgħidulu Google Form. Pratikament li tagħmel huwa iftaħ dik il-Google Form u għandek qisu worksheet online ta' ftit mistoqsijiet ta' revision ta' dak li semmejna. Nitolbu li din timlija taħdimha. U jekk għandek xi mistoqsija l-aħħar question hija li inti tqiegħed xi mistoqsija għal ma fimx xi ħaġa hemmhekk. Fuq din it-tieni ħaġa hija ħaġa li hija importanti u din ħaġa li ġejja minnaħa wkoll tal-iskola u hija tajjeb. Il-fatt li aħna mhux għaddejjin vaganzi dan huwa xogħol għall-iskola. Jiġifieri jiena se nkun qiegħed nara risposti tagħkom hekk kif inti tagħmel kelma submit jew dan fl-aħħar se nkun qed nirċievi risposti jien. Jiġifieri se nkun naf minn minnkom forsi ra, minn minnkom ħadem u anke wkoll minn minnkom għamel din il-biċċa xogħol. Jiena se nkun qed nirċievi r-risposti u anke se tingħataw marka marbuta mal-assessment. Jiġifieri tajjeb li inti tara ftit ikollok ċansi tagħmel din il-biċċa xogħol. Vantaġġ li għandek huwa li x'kien trid tistek ma fimt xi ħaġa jew kif tixtieq terġa' tiftakar xi ħaġa, tirrewind dak kollox u terġa' tara dik il-biċċa li inti ma fimx. Min-naħa tiegħi nawguralkom ħafna li f'dan iż-żmien li qegħdin nagħmlu ma naħluħx, għandkom ħafna ħin li huwa f'idejkom, eżerċizzju li huwa importanti d-dar, huwa importanti wkoll li tieħdoħsib xulxin mhu speċjali membri tal-familja u minn hawnhekk. Niklobkom li s-sellu li għal-jom ukoll fil-waqt li għamel xaġa ta' interess għalik u xaġa li tkompli tkabbrek ukoll. Bħalma huma lezzjonijiet jew kellha taqra u titgħallem xi ħaġa ġdida. Have you ever wondered how sounds make their way from the source all the way to your brain? Take a trumpet, for instance. When it's played, it makes sound waves in the air. The outer ear catches the waves, which then travel through a narrow passageway called the ear canal. The sound waves reach the eardrum, which is a membrane roughly half the size of a dime. They make the eardrum vibrate, which in turn vibrates three tiny bones called the malleus, incus, and stapes. These bones amplify or increase the sound vibrations and send them to the cochlea. The cochlea is shaped like a snail and is the size of a garden pea.
It is filled with fluid, and the sound vibrations make this fluid ripple, which creates waves. Hair-like structures called stereocilia sit on top of hair cells and are grouped together as hair cell bundles inside the cochlea. The hair cells inside the cochlea ride these waves, and the hair bundles are moved. The hair bundle on top of the hair cell turns these movements into electrical signals. As the hair bundles are moved, ions rush into the top of the hair cells, causing the release of chemicals at the bottom of the hair cells. The chemicals bind to the auditory nerve cells and create an electrical signal, which travels along the auditory nerve to the brain. Different hair cells respond to different frequencies of sound. The hair cells at the base of the cochlea detect higher-pitched sounds, such as a piccolo or flute. The hair cells toward the top of the spiral detect progressively lower-pitched sounds, such as a trumpet or trombone. At the very top or apex of the spiral, the hair cells detect the lowest-pitched sounds, such as a tuba. The auditory nerve carries the electrical signal to the brain, which interprets the messages as sounds that we recognize and understand.